Id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni qed tgawdi minn uffiċini amministrattivi ġodda f'Ħalluqa kif qed tkompli tkabbar il-ħidma tagħha madwar il-pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dan l-investiment qiegħed ikompli jkumplementa investiment ieħor f'makkinarju u teknoloġiji ġodda li ser ikunu mmexxija mill-ħaddiema li jaħdmu f'din id-diviżjoni. Dan qed isir fi żmien fejn il-ħaddiema tad-diviżjoni qegħdin jagħmlu parti mill-kampanja nazzjonali Nsebħu Pajjiżna barra mill-ħidma li huma jwettqu fuq bażi ta' kuljum. F'din il-kampanja semma kif fost l-oħrajn ġew miġbura ma' 630 tunnellata ta' skart mit-toroq f'temp ta' xahar, dan apparti skart goff ieħor li kien mormi illegalment. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni Ramon De Guara qal kif permezz ta' dan is-sit ser ikomplu bil-ħidma tagħhom f'koordinament ma' entitajiet governattivi oħra kif ukoll mal-kunsilli lokali bilan li tinżamm l-indafa pubblika. Huwa spjega wkoll kif id-diviżjoni dejjem qed tinkludi aktar mezzi teknoloġiċi fosthom il-proġett pilota ta' kontenituri tal-iskart li jinnotifikaw lid-diviżjoni meta jkunu mimlija u li ser ikunu kontrollati minn dan is-sit. Din naraw kif ninvestu u nagħmlu l-aħjar użu mit-teknoloġija. Il-proġett pilota li għaddej bħalissa huwa li għandna 20 kontenitur tal-iskart fejn qegħdin il-kontenatur stess jgħidilna meta aħna morru imbattlu l-iskart li jkun hemm ġo fih. Din is-sistema teknoloġika se nużawha ħafna iktar fuq skips ħafna ikbar li għandna madwar il-pajjiż u li se nkomplu ninvestu fihom sabiex noffru faċilità oħra lill-pubbliku fejn jiddisponi mill-iskart tiegħu. Fi żjara fl-uffiċini, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Deo De Battista saħaq dwar l-importanza tal-ħidma li d-diviżjoni twettaq, speċjalment fil-pandemija fejn infetħet sezzjoni tal-Ifumigar. Fil-waqt li appella biex il-pubbliku ikun aktar responsabbli u jagħmel użu minn faċilitajiet apposta biex jarmen iskart, Dr. De Battista nnota kif issab dan l-investiment f'uffiċini ġodda ser ikun qiegħed jiċċentralizza l-ħidma. Nkomplu nżidu n-networking li ġa qed nagħmlu imma b'mod iktar b'saħħtu ħalli kemm jista' jkun naqsu l-fragmentation u dawk il-grey areas li ħadd ma jkun jaf ta' min huma. L-iskop huwa aħħar li jkollna pajjiż iktar nadif, well maintained. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq kif huwa l-impenn tal-Gvern li joffri dejjem aktar ambjent nadif anke bl-għajnuna tal-pubbliku filwaqt li jitjieb il-prodott turistiku li joffri pajjiżna. Din id-diviżjoni xogħla huwa importanti ħafna għaliex l-ewwel ma tolqot hija lajn u għalhekk l-indafa pubblika qegħdin inkomplu nagħtuha priorità sabiex bekk mhux biss fiż-żoni turistiċi iżda madwar Malta u għawdex kollha ikollna pajjiż nadif, pajjiż isbaħ, pajjiż li huwa denju li jkompli jollu wkoll il-kwalità tgħixin tan-nies u fl-istess waqt nollu wkoll il-livell tal-prodott turistiku tagħna għat-turisti li jiġu jżuruna.